Missir nali jinti fis smawiti tqaddis ismek, tiġi salt natek, ikun li tritint kif is sama ekda fl-art. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Gloria lill-Messir u lill-Ben u lill-Spirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, Marija Antiochia, għalik isma t-tattana, Jesu t-tfile għalina, kultikun t-tibetja. Sucħali għafrinna kubitna, għalisra għafrinna għalina, kultġeri għalina, speċali għalina, għalina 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 għalina. Il-ħames misteru, meta sidna Ġesu Kristu, kien mislu, mit u ġi mitfun. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Wara li salbu lil-Ġesu, is-suldati ħadu lil-biss tiegħu u qasmuh ferba, sem lil-kull wieħed minnhom. U ħadu wkoll it-tunika. Din kienet libsa bl-aħjata, minn suġa biċċa waħda minn fuq s'isfel. Ftehmu bejniethom u qalu: ma nqattawix, iżda nitfgħu x-xorti għaliha u l-min tmiss joħodha. Dan ġara biex isseħħ l-iskrittura li tajt, ħwejġi qasmu bejniethom u għal il-biss tiegħi tefgħu x-xorti. U dan ta' bil-ħaq għamluh is-suldati. Kien hemm wieqfa fejn ħdejn is-salib ta' Ġesu, ommu, oħtommu, Marija ta' Kleofa u Marija ta' Magdala. Mela kif Ġesu lemaħ lill-ommu u lid-dixxiplu li kien joħob wieqaf ħdejha, qal lill-ommu: Mara, għawnu ibne. Imbagħad qal lid-dixxiplu: għawni ommu. U minn dak il-ħin id-dixxiplu ħada għandu. Il-kelma tal-mulej. Naduraw ko Ġesu bergu, għax salibek u l-mewtijek inti fdejta. Missirna li inti fis-smewit jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-samek da fl-art. Għafrinna li għalina, għalina għafrinna għalina, għalina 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 għ
Tislim għalik, Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesù. Tislim għalik, Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesù. Tislim għalik, Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesù. Tislim għalik, Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesù. Tislim għalik, Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesù. Tislim għalik, Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesù. Tislim għalik, Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesù. Tislim għalik, Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesù. Tislim għalik, Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesù. Tislim għalik, Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesù. Gloria lill-Missieru lill-Ben u lill-Spirtu Santu, kif il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Salve Reġina, Mater Misericordiae, vita dulcedo, espes nostra salve. A te clamamus, exules filii Eve, a te suspiramus, gementes et flentes, in a lacrimarum vale. Ea ergo, advocata nostra, in nos tuos, misericordes oblos, ad nos converte. Et Jesu, benedictus fructus ventris tui, nobis, post hoc exilio, ostende. Skont il-fema tal-Papa,
Missirna li jinti fis-sema wieħed jitqaddes ismek, tiġi saltinatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għadisa Marija Umalla, it-lapalina t-timbin, issa u fissija tal-Nordana, Amen. Gloria lill-Missier, lill-Liben u lill-Spirtu Santo. Ifim il-bidu, issa u dejjem, wibqa dejjem ta' dejjem, Amen. Għad-dixxerniment fil-Knisja mill-Isqfijiet tagħna Pawlu u Mario. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għadisa Marija Umalla, it-lapalina mit-timbin.